Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħutej, inġbarna biex niċċelebra l-unet l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebra l-Ewkaristija, eżis ħutej u għalek b'umiltà nitolbu maħfar lil-Mulej għal ħtijietna fis-skiet ta' qalbna. Int li tiftaħ dirrajk lil-midinbejn u taħfrilhom, Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Viktor Wermelinda Suda u Paul Buħaġar. Nitolbu. U Alla, inti rid turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha, għamel li kull min jistqar li hu nisrani, ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u ifittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Wietja it-triq il-ġust, modija dritta tħejja l-ġust. Iva fit-triq il-ġudizzi tiegħek nittamaw Mulej, għal ismek u tifkirietek nixxennaq ruħi. Billej tixtieqek ruħi, ma seb tfittxek ġo fija qalbi. Għaliex meta jiddu l-ġudizzi tiegħek fuq l-art, in-nies tad-dinja jitalmu l-ġustizzja. Mulej, inta tina islim. Emilna kollu għamiltu int għalina. Mulej fid-dwejja fit-tixtnik, se jaħnilek int u tikkastigana. Bħal mara tqila fil-ħlas, titawweġ u tajjad bluġieħ, hekk konna aħna quddiemek Mulej. Tqalna u tawwiġna u lidna r-riħ, is-salvazzjoni fuq l-art ma ksibniex, ma tweldux nies biex jagħmlu fl-art, għax jgħixu mill-ġdid il-mejtin tiegħek, il-katavri huma wkoll. Jistempħu u jannu dawk li jagħmlu fit-trab. In-nida tiegħek in-nida tad-dawl u l-art trott il-mejtin. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali. Il-Mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Int Mulej għal dejjem teqpa, minn nisel għal nisel it-tifkira tiegħek. Inti tqum u tħen għal Sion, għax hu żmien u l-waqt li tħen, għax għażiż għal għaddejja tiegħek il-ġebel tagħha. Tihom ħarsa mit-trab tagħha. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek Mulej. U slaten kollha tal-art il-biża' ta' seb tiegħek. Meta l-Mulej jarġa' jibni lil Sion u jidher fis-seb tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmellix it-talb tagħhom. Flimkien? Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u l-poplu ġdid għad ifaħħar lil-Mulej. Il-Mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-qrib tal-irsiera biex jeħles il-dawk li huma l-mewt flimkien.
ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Naddaf l-mulej f'immu qalbi biex nara fin xandar sewu kif jixraq l-Evanġelju mqaddes tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u womli u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna noqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir. Fl-esperjenza tagħna tal-komunikazzjoni bejnietna żisħuti żgur li il-kol kemm aħna minna l-esperjenza li mhux l-ewwel darba li niftehmu ħażin. Jew nippruvaw nesprimu xi ħaġa u ħadd ieħor jifhem differenti minn dak li nkunu fehmna aħna, jew bil-maqlub xi ħadd ikun jitkellem magħna u aħna nifhmu differenti minn dak li jkun rid jgħidilna tkun tgħidilna l-persuna l-oħra u x'hekk. Eżħut li żgur li waħda mill-isfidi l-kbar li niltaqgħu magħha meta niġu għal quddiesa u meta nfittxu li naqraw il-kelma talla hija li nifhmuha sew. Il-kelma talla mhux wieħed jifhimha kif irid hu u x'hekk eżħuti u l-kelma talla toffri ċerta sfidi kbar għax għad li l-Bibja ikollha kemm hi ispirata minn Alla. Però ovvjament meta ngħidu ispirata minn Alla b'dan ma nifhmux li Alla niżel u qatt jitkellem f'widnejn minn kien sa jikteb u jgħidlu eżatt dak li kien jikteb. Alla ispirah. Alla dawwallu messaġġ f'moħħu biex iwasslu lid-dinja ħanejtek u x'hekk. Dan ma jfissirx li Alla biex ngħidu hekk żvojta dak li kien hemm f'moħħ il-bniedem biex moħħ il-bniedem li kien sa jikteb intela b'dak li rid Alla. U allura fil-Bibja nsibu b'xi mod l-esperjenza tal-bniedem u l-messaġġ ta' Alla u x'hekk. Allura ma nistgħux aħna l-Bibja ninterpretawha kif vettlinna aħna jew naqbdu biċċa u naqelewha mill-kuntest tal-Bibja u ninterpretawha kif jgħidilna moħħna u x'hekk. Għalhekk huwa neċessarju l-Knisja Kattolika tgħallem li l-Bibja tiġi interpretata fil-Knisja u mal-Knisja u bl-għajnuna tal-Knisja biex wieħed ma jagħmilx l-iżbalji li jaqbad xi opinjoni issib affarijiet fil-Bibja li ma nistgħux naqblu magħhom. Pereżempju li wieħed joqtol f'isem Alla. Kien jiġri hekk fit-Testament il-Qadim, ma jfissirx li Alla rid hekk. Dik kienet il-mentalità tal-bniedem. Fil-Bibja kollha żiskuti hemm vjaġġ. Alla jaqbad il-bniedem bħal tifel żgħir minn idu, l-ewwel wieħed Abraham u x'hekk. U jibda jedukah bil-mod, jibda jesponih għal messaġġ tiegħu bil-mod il-mod. Alla ma setax jagħmel magic u jaqbad il-bniedem u battallu moħħu minn dak li kellu f'moħħu minn dak li kienet l-esperjenza u ma nesa dak iż-żmien u x'hekk u jagħmlu bniedem ġdejt. Imma Alla li l-bniedem beda jedukah bil-mod il-mod sakemm dan il-messaġġ ta' Alla rrivelat lilna jilħaq il-qofol tiegħu fi Kristu. Huwa Ġesu, eżis ħuti, ħanejdu hekk dak il-muftieħ li jiftħinna s-sens tal-Bibja kollha. Darba smajt saċerdotarif jitkellem u qal huwa Ġesu n-nuċċali li bih iridu naqraw il-Bibja kollha u nifhmuha. Fejn hemm ċertu tagħlim fil-Bibja li ma jaqbilx ma dak li jgħidilna Ġesu. Pereżempju, fit-Testament il-Qadim insibu l-famuża espressjoni ħobb lil proxmu tiegħek u obot lil għadu tiegħek. Żgur li Ġesu Alla ma rridx hekk. Kienet il-mentalità tal-bniedem li waslet għalhekk.
Infatti Ġesu jgħidilna u xek, ħobbu lill-edewa tagħkom imbagħad. Allura fit-testament il-qadejn pereżempju meta nsibu u xek, Alla jaqret lill-edewa tagħna, iva jaqridhom mill-edewa tagħna, ma mhux billi jaqridhom jikkanċellhom jew joqtolhom, u billi jagħmilhom ħbieb. Eżis ħuti. Dak kien il-messaġġ ta' Alla li l-bniedem fil-bidu fehmu skont il-mentalità tiegħu. Qed ngħid dan għax il-qari tal-lum eżis ħuti u xek. Smajna mill-ktieb tal-profet Iżajja din il-karba tal-bniedem li qed ibati u xek quddiem id-djufija tiegħu, quddiem id-dunub tiegħu. U qed jixxenna għal dik is-salvazzjoni li Alla biss jista' jagħtielu. Alla biss jista' u xek iwasslu għal dik is-salvazzjoni li tant kien jixtieq. Il-bniedem biż-żmien beda jifhem li dak li qed jifhemu ma jistax ikun komplut. Mingħajr ma jintebaħ il-bniedem kien qed jixxenna għal Ġesu. Is-Santa llum qalilna il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Imma Alla mhux daqshekk bis-samel, mhux ittawwal mis-sema lejn l-art biss. Alla sar wieħed minna fil-persuna ta' Ġesu. U allura huwa l-Vanġelu eżis ħuti u li nagħmlu ħilitna biex nifhmu l-Vanġelu sew li jimbat jenna biex nifhmu il-Bibja kollha u l-messaġġ ta' Alla moħbi fil-Bibja kollha. Mela biex ngħidu hekk il-Bibja hija dak ir-rigal li Alla irid jagħti lill-bniedem imgeżwer kif meta nagħtu rigal aħna ingewżruh il-pakkett, imgeżwer ġa kultura u mentalità umana. U min jaqra l-Bibja irid ikun kapaċi u xek jara fejn il-mentalità umana li qiegħda tikber bil-mod il-mod u fejn huwa l-messaġġ ta' Alla. Infatti, iż-żewġ sentenzi jew tlieta l għandna fil-Vanġelu tal-lum juruna il-qalb ħanina ta' Alla, l-qalb sabiħa ta' Alla. Juruna li Ġesu huwa ir-raj is-sabiħ. Il-kelma aħna jdulu r-raj it-tajjeb, però kemm hija espressjoni iktar qawwija, ir-raj is-sabiħ. Ir-raj is-sabiħ. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn. Tfittxux id-dinja. Id-dinja ma tistax isserraħkom qed jgħidilna Ġesu. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni. Mela is-salib u xek quddiem id-dibatija, d-dinja tgħidek aħrab. Għaljena ruħek, id-diverti, ixrob. Unbat tispiċċi iktar skjaf tiegħek innifsek u s-salib ittaqlu u tkabru eżis ħuti. Ġesu mhux hekk jgħidilna, jgħidilna ħudu fuqkom is-salib il-madma tiegħi u talmu minni. Il-madma ċinu. Naħseb ġirrajtu forsi fuq it-television jew fuq l-internet, dawk iż-żewġ barrejn li kienu jaħartu bihom fil-passat jagħmluhom dik l-injama hawnhekk fuqhom, dak huwa l-madmat. Il-madma Ġesu qed jirreferi għas-salib. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni jgħidilna Ġesu. Għaliex jiena ta' qalb ħelwa womli. Quddiem il-ħażen tad-dinja ma ssolvix il-problema b'ħażen ieħor. Jekk għall-ħażejn tpatti bil-ħażejn mhux taqli ma tkunx tirranġa s-sitwazzjoni tal-li tkun tkabbara, eżis ħuti, u xek. U intom issibu l-mistrieħa ruħkom, il-paċi ta' qalbkom, ma tistax toffrijilkom id-dinja qed jgħidilna Ġesu bil-wediet u l-ħmerijiet tagħha, billi tgħidlek patti jew billi tgħidlek tkun xomli għax l-umiltà djufija d-dinja jekk tgħidlek, imma Ġesu mhux hekk jgħidlek. Jgħidlek ixbaħ lili, kun ħelu womli u hemmhekk issib il-paċi ta' qalbek. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Ġesu jgħidilna meta s-salib taċċettaħ u xek minn idejn Alla, meta s-salib iġġorru għax temm li fihem qawwa moħbija li kapaċi tibdel lilek u permezz tiegħek tibdel ħafna oħrajn, meta s-salib taċċettaħ għax temm li s-salib jgħalmek tħobb, is-salib idewqek l-imħabba tal-Alla, is-salib ikabbrek bħala persuna f'għajnejn Alla u anke f'għajnejn il-bniedem. Allura meta taċċetta dal-messaġġ ta' Ġesu, inti ssib il-vera paċi. Inti tgħix ta' bniedem skont il-qalb ta' Alla, għax wara kollox in-nisrani dak huwa l-bniedem skont il-qalb ta' Alla. Ejja għalek nitolbuh bil-qalb il-Ġesu illum. Jagħtina x-xewqa lill-kelma ta' Alla ta' bilħaq nifhmuha fil-Knisja u mal-Knisja u permezz tal-Knisja.
Għax il-kelma tal-leżis ħutija għajn ta' ħajja, għajn ta' mħabba, għajn li lilna titissaffina u tkabbarna u tedukana u xek u twassanna biex nsiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu, nsiru li Alla u nkunu nħobbu lil xulxejn ta' aħwa u xek u ta' familja Alla. Ġoġobkom umu bil-wieqfa. Ħuti jeżies. Meta nieħdu fuqna l-madma ta' Kristu, niskopru paċi u ħelsien, miġburin fl-imkien nitolbu lil Alla mhux biss għal ħtiġijiet tagħna, imma wkoll għal dawk tal-bnedmin kollha. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun sinjal ta' ħelsien għal kull bniedem fid-dinja nitolbu ismana u Alla kabbar il-frott tal-Ispiritu Qaddis tiegħek fid-dinja u mexxi lil kulħadd lejn Kristu il-bidu u t-tmiem ta' kollox nitolbu. Mulej, għati l-għajnuna tiegħek lil-fuqra, lil-morda u lil dawk li huma mwarbejn farraġhom bid-don tal-fiduċja tagħhom fejk nitolbu. U Alla, għejn lil kull wieħed u waħda minna nibnu fl-imkien miegħek dinja ġdida nitolbu. Eżis ħuti kull meta nisimgħu l-kelma Alla l-mulej jikallemna ta' ma nisimgħuhx, ma nisimgħu xi ħaġa importanti li jrid jgħidilna tkun problema ħloqni aħna. Ejjew nieqfu ftit fiskiet ta' u l-mulej ngħidlu xi tgħid lillu, xi tgħid mulej. U nitolbu wkoll għal ħutna mod speċjali bħal dejjem niftakru fl-anzjani, fil-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti u xek. Mod speċjali dawk il-ħafna ma' qudiemmana permezz tat-televiżjoni u ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Ħanieqfu ftit fiskiet jekk nafdaw f'idejn l-om tagħna tas-sema t-talba tagħna biex tressaqa' quddiem Ġesu bina. Mulej Alla tagħna, kull jum ta' ħajjitna inti tagħtina nesperimentaw il-fedeltà tiegħek magħna. Iftħilna qalbna l-Ispiritu Qaddis tiegħek li hemm fina biex nagħmlu rrieda vera u mqazza tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mizzuniti u bnuk tiegħi neħħilli. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk
u intennulek bl-għajda. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rwieħ ta' ħutna Viktor Wermelinda Suda u Paul Buħaġar. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti għalhekk min ma jafx il-Ġesu, min ma jafx l-Evanġelju, ma jistax jifhem il-Bibja. Min mhuwiex fih dan il-Knisja u jimxi mal-Knisja ma jistax jifhem l-Bibja, ma jistax jifhimha sew. Ejjew illum nitolbu lil Ġesu biex nifhmu lek fil-qalba tal-Bibja hemm Ġesu u hemm l-imħabba. Hemm ukoll affarijiet oħra, ma dawk ġejjin mill-bniedem. U x'hekk. Ejjew għalhekk waqt ngħidu t-talba tal-missierna nifhmu li l-messaġġ ċentrali huwa li Alla missier li jħobbna u aħna wliedu. U x'hekk maħbuba minnu imsejħin biex inħobbu lil xulxejn. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Ġisem ta' Kristu ħarisna. Ejjew nitolbuh il-Ġesu eżisħut il ħarisna mill-inganni l-iktar l-ikbar inganni għalla ħares qatt nifmu l-kelma tal-la ħażejn. Jew kif fetlinna aħna, imma li niftħu qalbna biex nifmu l-kelma li jrid iwasslinna l-mulej. Mulej ħarisna mitfixkil fix-xewqa tagħna li nidħlu fil-fond tal-kelma tiegħek. U għalhekk ngħidulek grazzi ta' dan id-don waħfrinna tal-li kultant forsi nonqsu mill-impenn tagħna li nifmu l-Bibja u xek, li nifmu l-kelma tiegħek kif titwassal lilna int. Nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwejt lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu siedna. Ħanejdu flimkien 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-tagħna Marija dan fil-qabar, nofruhom għal pajjiżna,
ħalli jerġa' jiskopri żbuħija tal-kelma tal-mulej, żbuħija tal-fidi tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna ta' Pinu, montana Martin, auf Tarek Cenana, Arcinti til Ana, Madonna